Wara li l-Partit Nazzjonalista ressaq 30 proposta konkreta sabiex tissaħħaħ il-ġlieda kontra l-kanċer, dawn il-proposti issa se jiġu indirizzati fuq livell Ewropew permezz ta' Master Plan Ewropew kontra l-kanċer. Hekk sostnew il-kellim tal-Oppożizzjoni għas-Saħħa Stephen Spiteri, l-MEP u kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Francis Zammid-Dimek u l-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Affarijiet Ewropew u kandidat għall-MEPs David Stellini waqt konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali. Fil-manifest elettorali tiegħu, il-Partit Nazzjonalista qed jipproponi numru ta' proposti fosthom skambju ta' informazzjoni, titjib fil-prevenzjoni tal-kanċer permezz ta' programmi ta' screening u investiment akbar fir-riċerka. Stephen Spiteri qal li l-Master Plan jinkludi investiment kbir fir-riċerka tal-kanċer, inkluż dak li jolqot l-itfal. Għandna iva irresqu kemm bħala proposti min-naħa tal-Oppożizzjoni, kemm ukoll il-Gvern tal-ġurnata li huwa fid-dover li jara li dawn l-affarijiet isiru, ħalli nkomplu nsalvaw aktar ħajjiet u jkollna aktar suċċess ta' fejqan, speċjalment dawk li huma milquta minn din il-marda kifra. Francis Zammid-Dimek qal li permezz ta' Master Plan Ewropew li għandu l-appoġġ tal-Partit Popolari Ewropew kif ukoll ta' Manfred Weber, il-Partit Nazzjonalista se jaħdem sabiex ir-riżorsi jintużaw b'mod għaqli. Huwa impenn kruċjali għalija li inkompli bih ukoll fil-livell Ewropew, anki fil-livell tal-ħidma tagħna fil-Parlament Ewropew. U kburin li l-Partit Popolari Ewropew il-proposti tagħna qed jagħmilhom ukoll tiegħu u allura iva kburi li din hija ġlieda li issa qed intellawha dak il-livell. David Stellini stqar li issa rridu naħżdu aktar frott ta' sħubija fl-Unjoni Ewropea, mhux biss f'termini ta' fondi, iżda wkoll fuq livell ta' policies fil-ġlieda kontra l-kanċer. Nixtiequ inkomplu bħala Partit Nazzjonalista nixprunaw il-diskussjoni u eventually we deliver on this issue as well. Ġifieri il-Partit Nazzjonalista bħalma qalilna tajjeb Francis Zammid-Dimek huwa fuq quddiem net fi ġlieda kontra l-kanċer mhux biss f'Malta imma wkoll fuq livell Ewropew. Preżenti għall-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm ukoll il-kandidat għall-elezzjoni lokali fis-Siġġiewi Alex Abela u l-kandidat għall-elezzjoni lokali fir-Rabat Rudolf Grima.